Nsemmirkom eżis ħbib tagħna la oħra ta' dialogu. Fuq din il-paġna tal-PM News, la oħra ta' dialogu organizzata u mtalla minni fisem jien Edwin Vassallo fisem il-Moviment Solidarjetà Ħajja Familja Libertà. Miegħi il-mistieden speċjali Karmenu Borġ u se niltaqgħu magħkom biex nitkellmu fuq suġġett interessanti, speċjalment wara li nhar il-Ħadd għadu kemm ħareġ survey ieħor tal-Malta Today rigward il-qagħda politika f'dan il-pajjiż. Nitlobkom għamlu like u xxerjaw ħalli din il-laqgħa ta' dialogu tkun tista' tasal għand iktar familji, għand iktar nies biex naħsbu. Ma nitlobkomx taqblu magħna, imma aħsbu. Imbagħad aqblu jekk intom jidrilkom li tajjeb li tagħmlu hekk. Imma l-importanti li naħsbu. Għax jiena naħseb li f'dan il-pajjiż l-iktar straġi li għandna hija n-nuqqas ta' ħsieb, in-nuqqas ta' kalkolu, in-nuqqas ta' disċerniment ta' bniedem dak li jara qudiemu kemm maħniex kapaċi naħsbu u noqogħdu biss fuq dak li jidher. Ngħid hekk, illa għaliex għadu kemm ħareġ allura dan is-survey. Is-suġġett huwa nuqqas ta' fiduċja, jiġifieri sfiduċja fil-politika, jew possibilità ta' bidu ġdid. U għaliex qed ngħid sfiduċja? Illa għaliex dawn is-surveys huma bħal meta tmur u t-tabib jordnalek X-ray biex inti tara xi ħaġa li viżwalment minn barra ma taraħħiex. Imma l-X-ray kapaċi jagħtik stampa ta' xi ħaġa li għanejk mhumiex jaraw. U s-surveys jagħtuna stampa ċara ta' xi ħaġa li b'għajnejna ma narawiex. Jekk tkun nazzjonalist tibda taħseb bl-ispirtu tajjeb tiegħek li l-partit tiegħek qiegħed sejjer il qudiem. Jekk kollaborist tibda taħseb bl-ispirtu tajjeb tiegħek u bix-xewqat tiegħek li l-partit tiegħek sejjer il qudiem. Imma f'xi ħin trid tiffaċċja l-verità. U jiena naħseb li rridu niffaċċjaw il-verità meta niġu biex nistudjaw dawn is-surveys. U jekk wieħed iħares lejn dan is-survey, wieħed jara li f'Marzu ta' din is-sena, ikkomparat issa ma' Mejju ta' din is-sena wkoll, kellna żieda żgħira ta' dawk li huma fil-grupp ta' bejn dawk il-persuni li fis-survey jirrispondew li huma inċerti il-min sa jivvotaw, jew inkella jekk humiex sa jivvotaw, u dawk li diġà donhom ċerti will not vote, maħniex sa nivvotaw. U fejn f'Marzu tal-2023, allura Marzu ta' din is-sena, kellna 34.32%, 34.32, 34.32%, ġajna ftit iktar mill-25, ftit iktar mill-kwart, ftit iktar mill-100,000 persuna li għandna f'pajjiżna. Issa din id-darba f'Mejju ta' din is-sena, fl-aħħar ta' Mejju ta' din is-sena, dan is-survey raġa' tagħna proprju l-ħadd li għadda 35.50%, 35.50. Jiġifieri. Wow qiegħda il-qofol ta' kollox. Minkejja dak kollu li għadda minnu pajjiżna, minkejja li jgħidin delija rebaħ kawża, minkejja li l-qorti kixfet rigward l-iskandlu ta' kif il-gvern fi żmien Joseph Muscat u mbagħad issa provajna naħbu ta' kif bena 4 sptarijiet u iżjed milli bena jisna tajna biex il-pajjiż joħroġ il-flus u ma ħaxejn lura. Għandna dawk il-miljuni kollha li għad irridu naraw kif nakkwistaw lura. Filwaqt li għandna din il-messa nxena kollha, dan l-iskandlu kollu, ma dak kollu li tiġa kien hemm, minflok rajna ċertezza f'dan il-pajjiż, minflok rajna attitudni politika korretta ta' fejn l-istat jikber u għax saret ġustizzja l-istat jikber għax jieħu azzjoni
u l-politika tara fil-qofol tagħha tieħu azzjoni, xi ħadd jista' jgħidlek hemm baqa' kollox kif kien. Illum il-gvern jgħid dawk l-isptarijiet ta' jien ġibthom lura, jien ħadthom, donnu jipprova jnissi lill-poplu li kien hemm kawża u intrabħet. Il-Partit Nazzjonalista jipprova jieħu l-mertu u ħaqqu, Adrian Delija jieħu l-mertu, imma Adrian Delija jieħu l-mertu għax kien hemm żmien fejn ħadd ma ried jinvolvi lilu nnifsu f'din il-kawża. Immaġinaw dejjem qed anke fi programm simili bħal dan, immaġinaw il-kobor tar-rebħa ta' din il-kawża li kieku kien bil-kontra. U Adrian Delija tilef, kieku dak kollha li ddendlu monqu biex jifirħulu, kieku ddendlu monqu biex jozzuh iktar l-isfel. Minkejja da kollu dan il-pajjiż għandna dan is-survey li raġa tagħna l-istampa ċara. Ejjew niffaċċaw il-verità. Il-poplu fil-maġġoranza tiegħu mad kbir minna n-nies, poplu ta' Malta, aħna n-nies, qegħdin jgħidu m'għandniex fiduċja ma rridux inkunu nafu. U l-ar ħaġa tisma' n-nies jien nismagħhom ta' kuljum tgħidli xejn jien ma rridx inkun naf iktar. Tgħidli xejn tajt qalbi. Tgħidli xejn jien ma rridx nisma', tgħidli xejn jien ma narax aħbarijiet. U dik hija l-ar ħaġa li jista' jiġrilu pajjiż. Dik hija meta tibda tisfum anke d-demokrazija fija nfisha. Dik hija meta anke tibda tonqoslok il-libertà. Għax il-bniedem li jaqta' qalbu huwa dak il-bniedem li mhux qiegħed jirbaħ il-libertà f'pajjiżu, imma qiegħed jirristrinġi il-libertà tiegħu innifsu, għax qed jgħid jien ma ċandix naqsam ma' tmexxija ta' dan il-pajjiż, id-dritt li għandi qasirit nivvota, m'għandix naqsam magħhom dawk. U meta wieħed iħares lejn l-etajiet differenti u naraw id-differenza. Dawk minn 16 sa 35 sena li kienu qegħdin jgħidu ma nafux il-min ħa nivvotaw, ma nafux jekk nivvotawx, u dawk li kienu qegħdin jgħidu we will not vote, ma ħnissa nivvotaw. Il-grupp taż-żgħażagħ dawk minn Marzu ta' din is-sena li kienu jammontaw 48.9%, 48.9%, issa f'Mejju mhux naqsu imma żdiedu għal 55.5%. 55.5%. 55.5%. Dikka hawnhekk għandek il-maġġoranza, veru, taż-żgħażagħ Maltin li huma minn 16 sa 35 sena qegħdin jgħidu ma jinteressanix mill-politika. U din hija ħanajdu hekk. Mhux żball, Karm. Din hija xi ħaġa fejn f'dan il-pajjiż imma xi ħadd qed jiżbalja. Xi ħadd ma dawn iż-żgħażagħ tagħna mhux qed jiffaċċja l-verità, mhux qed jerfa' ir-responsabbiltà. U dawn iż-żgħażagħ minflok qegħdin jaraw politika li toffrilhom tama minkejja li ż-żewġ partit il-Prim Ministru warajh ikollu nsaħħu l-fiduċja. Imma billi niktibha warajja, il-fiduċja minn qalbi rrid insaħħaha fik, mhux billi niktibha. Minkejja l-Partit Nazzjonalista jgħidu tama, rridu nsaħħu t-tama, ma t-tama mhix tiġi trasmessa u għandna iż-żgħażagħ tagħna f'dan il-pajjiż ara xi straġi demokratika. Ħanejdilha morali. Morali għaliex qegħdin nitilfu is-sens ta' parteċipazzjoni taż-żgħażagħ fil-bini ta' pajjiżna stess, fejn nistgħu nkunu għar minn hekk. 55% taż-żgħażagħ tagħna qegħdin jgħidu m'għandniex. Ħanagħlaq dan il-kapitlu. Id-dawk li huma minn 36 sa 50 sena, hemmhekk għandna issa iktar nies li lesti li jivvotaw. U fejn qabel kellna 48%, issa għandna 38%. U dawk li huma minn 51 sa 65, minn 51 sena sa 65 sena,
Fejn qabel kellna 31.3% li qegħdin jgħidu don't know ma nafux il-min ħanivvotaw jekk navvotawx u ma ħnisa nivvotaw. Kellna 31.3% issa ġew 37.9%. Għanna il-ġenerazzjoni adulta issa u l-ġenerazzjoni taż-żgħażagħ li qegħdin jgħidu kważi m'għandniex fiduċja f'dan il-pajjiż. Fuq dan għandna l-ewwel parti ta' din id-diskussjoni. Jiena u Karmenu sa nippruvaw nanalizzaw magħkom. Ejjew npoġġu l-attenzjoni tagħna fuq dawn ir-riżultati, jiena naħseb ma smajtuhomx, ma smajtux il-min jitkellem dwarhom, imma ejjew npoġġu ħannifhmu sewwa f'liema pajjiż qegħdin ngħixu. Karmen. Tajjeb, ħaġa nixtieq insellem il-xinis illi il-ġimgħa qalu li tisegwuna qalu li segwejtek insomma nafx hekk fuq dal-programm jew kellha fuq xi ħaġa imma għax kudert il-ġimgħa fuq it-television ukoll fuq it-television Malta fuq l-aħbarijiet. Qalu li u dan għax insellmilhom grazzi tal-li segwuna u grazzi intom illi toqgħodu tieħdu paċenzja tisimgħuna. Forsi aħna nagħmlu li nistgħu biex nkunu l-vuċi ta' dawk in-nies illi fil-fond ta' qalbhom itħossu ċertu affarijiet imma ma jitkellmuhomx għax jaħsbu li huma weħedhom. Kif qegħdin taraw dawk in-nies illi iddejqu mill-politika, ma ngħidx qataw qalbhom il-politika, iddejqu mill-politika kif inhi qed jiżdiedu. Medwin semma żgħażagħ 55% taż-żgħażagħ huwa numru għalija u numru kbir. Ma jsorprendinix għax iż-żgħażagħ fimni, iż-żgħażagħ huma l-iktar li jkunu nies li qed jesperimentaw fil-ħajja. Però huwa xorta jibqa' numru kbir raġuni anki meta wieħed iqis kif kont semmejt xi żmien ilu illi dal-gvern u anke l-oppożizzjoni li bħal l-oppożizzjoni nistħajla issa dik ix-xadina li tipprova timita l dak li jkun. Il-gvern jagħmel xi ħaġa l-oppożizzjoni tipprova timitah tikkompetilu biss bħalu. Għamlu minn kollox u approvaw liġijiet niżlu l-età tal-voti ma għadew liġijiet li ħasbu li żgħażagħ ħajġduhom lejhom. Però jidher li żgħażagħ ma tantx qegħdin jinġibdu u ma ntihomx tort, ġifieri jekk tara l-idea li qed jinfirxu li qed jagħtu l-politiċi mhumiex idejat bis-sens, ġifieri. L-istereotip li żgħażagħ tista' tiġbidhom billi twedhom affarijiet li huma pjuttost materjalistiċi huwa stereotip li kollu element fil-fatt naraw dal-aħħar kien programm fuq it-television ma rajtx episodju wieħed imma ħlift tiftaħ tidħol fuq Facebook u tara posts bil-dana u dik telqet u l-oħra għadem ma tarax. Dak huwa l-istereotip materjalista l nies isegwu għandhom ikun hemm element veru ma nisma'wux dak kollox. Jidher li u di fiż-żgħażagħ qed naraw jien ma naħsibx iż-żgħażagħ mhumiex qed isegwu Edwin il-politika sempliċement għax ma jinteressahomx u moħħhom biss biex is-sibt imorru paċevil u dal-affarijiet. Naħseb iż-żgħażagħ u anke qed naraw anke nies ta' mezz'età issa wkoll mhux qed isegwu ma qed jaraw medjokrità, qed jaraw nuqqas ta' ideat, nuqqas ta' ideal. U sfortunatament mhux biss mill-politiċi xjuħ ħanajtek, il-politiċi li forsi kun ilhom naqra hemmhekk, imma anke l-politiċi żgħażagħ tal-partiti idejquk. Hekk donna tidher il-ħaġa, allura dak li jkun jgħidlek mhix worth it. Jew kellha ma nistenda dejjem ħa nisimgħu l-istess ħaġa. Dik ġifieri issa jiena hija kriżi demokratika parti mill-eżerċizzju demokratiku fl-opinjoni tiegħu li inti tiċħad mhux tiċħad li tgħid ħawwaqqaf il-vot tiegħi. Jekk ħadd m'għandi min jirrappreżenta għalkemm inti tista' tidher eżerċizzju perikolus għad-demokrazija, imma jekk kien hemm kollox medjokri, għax ħafna jgħidulek immara hemm bejt teħżiet tażel l-aħjar. Imma kemm għandhom nażel l-aħjar mill-ar. Tal-inqas l-aħjar mill-ar jipprova jagħmel sforzu jkun aħjar mill-ar. Ikun verament aħjar milli hu. U dina xi ħaġa li hija inkwetanti li l-politiċi mhux qegħdin joffru. Inkwetanti mhux li n-nies ma jgħidu ma nivvutax, imma inkwetanti li l-politiċi mhux qegħdin joffru viżjoni. U qudiem is-sitwazzjonijiet li għandna u ħajkonna għandna bżonn nista' viżjoni għaliex jidher ċari tiberra fl-orizzont fuq ix-xafaq qed iberra
bl-ikraħ, jidher ċar li fix-xhur u s-snin li ġejjin ħajkun hawn xi ħajkonna nibdew nafsu naqra ċ-ċunturin. Ġifieri jekk mhux se jkollna nista' viżjoni li l-poplu Malti jista' jgħaddi minn żminijiet mhux tant feliċi. Jiena rrid inkompli miegħek hawn. Illa għaliex inti użajt il-kelma medjokrità. Il-prodott politiku li qegħdin joffrulna iż-żewġ partiti, ejja nuża l-kelma li ħafna drabi użajt diġà l-establishment politiku. Għax iż-żewġ partiti flimkien fil-Parlament għandhom lajnuna wkoll tal-medja liberali li tipprova tattakka, tipprova żomm u tipprova tagħti l-image ta' fejn hu sejjer tajjeb anke jekk sejjer ħażin, tipprova il-medja twieżen il-politika, il-prodott politiku tal-gvern fejn ikun hemm anke qbil mal-gvern tal-oppożizzjoni u qed jinħoloq dan il-kor. Din fil-programm li għaddiet kważi konna semmejnija. Din id-dittatura li tispiċċa teqret il-familja, din id-dittatura morali li tispiċċa toħodha kontra anke l-valur tal-ħajja u anke kontra l-istess valur tal-libertà. Illum qegħdin nitkellmu fuq kif il-valur tal-libertà qed jiġi medded. Għaliex inti għandek kważi dittatura politika totalitarja li tippermetti biss li taħħuwa tajjeb u min jipprova jitkellem kontra il-prodott politiku tagħha tara kif tqaċtu l-barra. Sija jekk użażoh, konna qegħdin nitkellmu aħna u ġejjin karma, sija jekk użażoh fl-università. Kważi tittoqgħod attent dan f'Malta ta' 2023 li ma tmerix l-lecturer tijak. Imbagħad darba kien hemm dik għalija x-xenità ta' fejn l-xenità hija l-verità, mhux min akkuża l-università li fl-università m'hemmx ħsieb kreattiv, m'hemmx ħsieb kritiku fuq x'inhu jiġri, kif jista' żgħażagħ tagħna jikkritikaw is-sitwazzjoni politika, l-prodott politiku meta għandhom il-lecturers tagħhom u ċertu fakultajiet iktar minn oħrajn li kważi Alla ħares ikollok student li ma jappartenix, ma jfaħħarx, ma jurix li huwa mal-ideoloġija liberali. Għax inkella kważi jiġi msammar. Ma dan huwa totalitarizmu liberali li qed jaħkem il dan il-pajjiż. Bil-medja tagħna dan hu kif. U għalhekk jiena qed norganizzaw waqqafna il-Moviment Solidarjetà Ħajja Familja Libertà biex ma nħallux il-libertà tagħna bħal valur tal-familja u tal-ħajja jiġu medda imkasbra minsija u imwarba u meqruda. U allura il-prodott politiku huwa kemm xejn naïv, huwa kemm xejn prodott riżultat mhux tal-ħsieb. Għax kważi ma baqax ħsieb fil-politika. Baqa limit, il-politika billi jiena u inti nieħdu ritratt, jiena u inti nieħu ritratt ma dak jew ma ieħor, ma fiex ħin nistaqsi li jien qed fil-politika nieħu dan ir-ritratti. Jiena xi ħsibijiet għandi. Iva, fil-verità. Fluida, kollox fluid. Fil-verità, il-medjokrità saret dominanti anki meta tara l-idea ġodda, meta kien l-aħħar li smajna b'xi ħaġa xi viżjoni ġdida. Pereżempju jiena nagħmel bħalissa iktar l-oppożizzjoni uffiċjali li hemm fil-Parlament. Meta kellek dan l-affarijiet kollha dejjem il-pajjiż u ma kienux kapaċi javvanzaw anzi naqsu bi ftit. Sinjali li n-nies mhux qed jintlaqtu, m'hemmx kreattività, mhux qed jidentifikaw magħhom. Din l-oppożizzjoni li suppost bħalissa qiegħda tikber. Ekku, ġifieri wara 10 snin u dak kollu, ġifieri u l-gvern ħajrek issa żied naqra ma mhux qiegħed fil-qwa tiegħu, ġifieri għandu problemi u problema ħajżidulu ġifieri, imma fl-istess waqt donnu l-oppożizzjoni b'xejn hu mhux qed tiċċaqlaq. M'hemmx ksib ta' xejn u jiena dejjem ngħid illi dal-pajjiż ma tistax tibqa' titħaq bil-bażi elettorali tiegħek għax kemm ħaddum tafex. Jiena nixtieq insemmi punt illi qed ninnota anke meta l-partiti jorganizzaw xi ħaġa, forsi għax għadha l-bord fl-elezzjoni mbagħad id-dinamika tinbidel għax l-elezzjoni jkollok l-entużjażmu, jkollok
Imma bħalissa meta jorganizzaw jinna fl-oppożizzjoni ta' organizza protesta ħanajdu hekk. L-ammonti tan-nies huma ftit. Mhumiex b'saħħithom. Il-gvern kellu tal-ewwel ta' Mejju kellu folla forsi ikbar minn tal-oppożizzjoni, ġifieri, imma l-istess kienet tidher xi ħaġa sfurzata li qed ngħidu li dawn il-partiti laqas ikaxkru dak l-entużjażmu. Mhumiex kapaċi joħolquh laqas. Għaliex ma hemmx xi bdek. Probabilment ma nafx is-sibt ħajkun hemm protesta mill-NGOs, qed nistenna li jkun hemm iktar nies minn protesta organizzata mill-partiti ħanajtok mill-oppożizzjoni pa se jorganizzaw protesta, xofet il-partit li fil-gvern se jorganizzaw protesti kontra tiegħu innifsu. Imma li qed nistenna jekk ikun hekk verament hija qed naraw kriżi kbira ta' fiduċja, ġifieri li jekk mhux kapaċi jkaxkru nies tgħidu li imma x'sa jiġri issa, onestament il-politika ħadd ma jaf se jiġri fil-futur, għax fil-politika jinbidlu l-affarijiet. Ma Karm, ma rridux ninsew. Din tiġa semmejnija fi programmi oħra, ġifieri jiqgħed ninduna kemm kellna raġun meta konna qegħdin nitkellmu u kemm dan is-servej tagħna raġun fuq dak li għedna fi programmi oħra. Għaliex is-servej ta' qabel, is-servej aħna at one point donnu kien hemm ċaqliqa fil-Partit Nazzjonalista naraw u xi ħaġa temporanja. Fil-fatt hekk kien. Imma donnu hemm kostanza fis-servej, jiġifieri dis-sena kull darba li sar servej naraw dit-tendenza, persentax ta' nies li jgħidu ma rridux nivvutaw, persentax ta' nies jgħidu ma nafux li dawk bejnietom jiġu numru kbir, imma anke dawk li ma rridux nivvutaw 20% huma ħafna kwart tal-poplu Malti qatt ma kienet ta'. U mbagħad għandek l-oppożizzjoni għandha ammont tiġi issa qiegħda ftit il fuq minn dak li mhux se jivvutaw fil-waqt li l-gvern ukoll naqqas m'għandux maġġoranza, ġifieri Inta dik iż-żewġ partiti ta' il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista. Dan is-survey qed juri ġifieri dawn is-surveys. Huwa kostanti. Maħniex qegħdin ngħidu hekk, dan surveys kostanti. Qed juri stampa. Kostanti mhux qed ngħidu. Li kieku dan huwa X-ray u marru għand it-tabib. Ejja mhux hekk. Sawa it-tabib da żewġ partit, it-tabib se jgħidilhom. Id-debolizza tagħkom tikber qiegħda, intom m'intomx tikbru b'saħħitkom, intom qegħdin tiddajfu. Jiġifieri iż-żewġ partiti qegħdin idajfu lilhom infushom quddiem in-nies. Li mhux is-soltu kienet tkun id-djufija ta' wieħed is-saħħa tal-ieħor. Ekku. Issa hija mutwali bejniethom it-tniet jiddajfu, il-partit fil-gvern, normalment huwa partit fil-gvern li wara ċertu ammont ta' snin jiddajjef. Normali ġifieri, imma issa mhux biss il-partit fil-gvern jiddajjef, imma l-oppożizzjoni mhux qiegħda tirkupra hija dajfa wkoll. Allura din hija sitwazzjoni hemm sintomu ta' djufija li huwa komuni fiż-żewġ partiti. Jiġifieri għax li kieku mhuwiex sintomu komuni fiż-żewġ partiti, virus komuni fiż-żewġ partiti, marda komuni fiż-żewġ partiti, narġa' nuża kelma djufija komuni fiż-żewġ partiti. Kieku kif għadt inti, partit qed jikber u partit qed jiċkien. Il-fatt li fil-massa tagħhom it-tnejn xkienu u n-numru ta' dawk li qegħdin jgħidu m'għandniex fiduċja li nivvotaw baqa' kiber u baqa' konsistenti jikber u issa anke għandek iż-żgħażagħ li dawn il-politiċi provaw ituhom id-droga, il-liberalizzawlhom l-ideoloġija tagħhom, spiċċaw anke bil-medja liberali, paxxulhom is-sensi kollha. Fuq din taż-żgħażagħ u l-liberaliżmu għaliex donnu Malta qisu żgħażagħ bil-fors. Fil-fatt jekk pereżempju m'għandux kien hemm artiklu fuq rivista Politico jew rivista internazzjonali ma kienx fuq Malta, illi fil-verità li fil-pajjiżi li jitkellmu bl-Ingliż u hemm raġunijiet anki nħabba ċertu tip ta' medja, il-liberalizmu m'għadux jattira żgħażagħ fl-Ewropa pereżempju. Imma għandek raġun. Dina li qisu l-idea. Illa għaliex li kieku qed jattira, kieku m'għandniex 55% li ma jridux jivvotaw. Kieku qed jattira l-liberalizmu qed jieħu l-ħajja fost iż-żgħażagħ, kieku dawn iż-żgħażagħ f'Malta qegħdin jagħtu raġun lill-politiċi. Jaqblu magħhom, u kieku għandna 15% ma jridux jivvotaw, jiġifieri l-fatt li inti għandek numru ta' żgħażagħ dan l-ammont ma jridux jivvotaw, l-establishment politiku kollu irid jiffaċċja l-verità has to come in terms ma' din ir-realtà li dan il-wokizmu, il-woke ġurnalizmu woke. Dan il-żgħażagħ qegħdin
jimbuttawhom, qegħdin jgħidu aħna m'għandniex naqsmu magħhom. Jiena l-woke inqablu ma dik il-famuża espressjoni bil-Latin li kienu jużaw ir-Rumani għal il-politiku Ruman, l-imperaturi jew min jitilħaq il-panem et circenses, ħobs u lob. Speċi n-nies kont taljenom meta inti għandek l-affarijiet mhux sejrin tajjeb. Taljenom billi toqgħod tgħidilhom toqgħod tuhom il-lob, il-gladjaturi u l-tigri u l-ljum. Tihom il-ħobs u tuhom id-dem. U tihom jiklu b'xejn, ngħidu hekk. Ma f'mument minnhom ma kienx possibbli tibqa' din, tant l-imperu ma nwaqa'. Ġifieri il-panem et circenses kemm ħaddum tagħtih. Il-panem et circenses tal-lum ma dawn il-divertimenti, dawn il-liġijiet, ma naħseb liberali li għaljenaw in-nies. Jiġifieri il-prodott politiku prova jitfa' attenzjoni partikolari fuq il-liberalizmu, l-ideoloġija tal-ġeneru. Illum f'dawn l-universitajiet u fil-kolleġġi tagħna u fl-MCAS nippruvaw nagħtu ħanajdu hekk l-image li il-libertà tal-espressjoni tal-ġeneru hija vanġelu ieħor ġdid. Hija ideoloġija fl-aħħar mill-aħħar m'hemm xejn li huwa xjentifikament ibbażat li tista' tgħid hija verità. Imma din l-ideoloġija spiċċat ideoloġija li dawn iż-żgħażagħ qegħdin jgħidulna qed jgħidu lill-establishment politiku qegħdin niddejqu. Għaliex wow fejn irid ikollna t-tama. It-tama qoddim dan il-fjask politiku. Fil-fema tiegħi karmi rrid jiġi minn dak li jenna ngħidu anke aħna. Lill-poplu Malti irrid tama għas-sewwa, irrid it-toma tat-tajjeb, irrid jerġa' lura għal valuri li dawn il-liberali l-woke qegħdin jgħidu għadda żmienhom. Irrid jerġgħu jmur lura biex jgħid tisma' l-familja rrid nerġa' niskoprija mill-ġdejt, il-valur tal-ħajja niskoprih mill-ġdejt. Dan it-totalitarizmu fejn qegħdin tkissrulna l-libertà personali tagħna, irridu nirreżistuh. Anke għaliex ħana ġenwelu għall-Imperu Ruman il-lejla, insomma. Imma jekk tara l-istorja tal-umanità, il-panem et circenses meta l-Imperu daħal fi kriżi kulħadd insieħ. Għax meta tiġi u naħseb jiena bħalissa ma nafx x'inhu l-ħaġa twiet iż-żgħażagħ speċjalment qabżu ċertu età u b'drażbu għall-familja, mhux li jkollhom dar u futur stabbli, dar familja tista' jkollok tista' żżomm familja. Jiġifieri kemm ħaddum dawk il-problemi li semmejna fil-programmi tad-diljajna fuq il-familja. Jiġifieri u iktar ma ħajbdew jinħassu dawn il-problemi, l-oħrajn jibdew jinsewhom l-affarijiet. Għax mhumiex daqshekk kif hemm issa il-ħaxixa li bezzajt lek il-ħaxixa, mbagħad inti ħatoqgħod pep il-ħaxixa u m'għandekx biex tixtri post fejn toqgħod jew biex tikwi. Jiġifieri issa żdiet il-faqar, jiena llum xi ħadd tella fuq Facebook wittra ta' xi ħadd inqabad jisra ma vestaw minn. Imma dal-bniedem rajtu kemm il-darba jittallab il-belt. Malti. Ġifieri min jgħidlek ma dak barranin, Maltin tara. Ġifieri issa jkun għall-vizzju tiegħu ma nafx x'in il-biċċa tax-xogħol, imma il-fattu li għandna t-tallaba li xi ħaġa qed titkellem fuq xi ħaġa li hija serja. U hija l-medjokrità tal-prodott politiku. Il-prodott politiku iż-żewġ partiti u l-establishment politiku li qegħdin ngħaddu żmien bin-nies li nagħtu stampa u li mhijiex il-verità li n-nies iridu għax kieku mhumiex qegħdin jitilqu u jisfiduċjaw il-politika kif qegħdin jisfiduċjaw anke żgħażagħ b'55%. Imma il-verità hija li n-nies mhumiex jaraw il-politika timxi pass fil-mixja tal-ħajja tagħhom, qegħdin jaraw li l-politiċi jabbużaw bijhom, il-politika qed tinqeda biex ċertu politiċi jabbużaw bil-politika biex jikbru huma u mhux jgħinu lin-nies. Xtaqt insemmi punt ieħor, ħana semmejna żgħażagħ, imma n-nies l-qalbu ħana m'għadhomx mhux biss m'għadhomx żgħażagħ imma ħanajdlek għandhom fuq il-51, le fuq il-51 sa 65.
Jista' jkun ukoll li għażin xi ħaġa oħra, pereżempju, dawk jibdew jaħsbu jiena ħa nappoġġja dat tip ta' policies għax bekk żgħażagħ taf inti żgħażagħ u żgħażagħ mhux dak iridu u żgħażagħ mhux mela llum għadna fis-sittinijiet fi żmien tal-onnella u dal-affarijiet. Imma jista' jkun issa iż-żgħażagħ mhux kuntenti biha dis-sitwazzjoni u huma wkoll issa jidgħu għandhom ngħid. Għax is-sitwazzjoni spiċċat fluida. Fluida jfisser likwida. M'għandekx sodizza. Jiena jekk nagħmel hekk insib il-liebes. Għaw is-sod. Imma jekk nagħmel intabtab fuq l-ilma, idejja jinżlu. Għandhom ħaġa. Fluid, m'hemmx sodizza. Għandhom ħaġa dawk huma n-nies li ħafna minnhom laħqu tmeninijiet. U dik pereżempju, lina ħafna fil-Partit Nazzjonalista forsi iktar fil-Partit Laburista jista' jkun imma naħseb anke l-Partit Laburista tinħassa x'issib u naf fiċ-ċert anke tkellimt anke ma' nies ġemm il-Partit Laburista u jgħidulek. Daw iftakru żmien meta l-politika kienet ikkargata forsi kien hemm affarijiet negattivi wkoll, kien hemm violenza, kien hemm inkwiet, kien hemm ġlied imma insomma se nidħlu fiha dik. Imma kien hemm twemmin. Ekku, kien hemm ċertu issa deka daw in-nies qed jiskopru li fil-verità dak ma jiswa xejn, jiġifieri u rajna dal-aħħar rajna isa rivolta minn numru ta' sindki, jgħidlok isma' dan mhux il-soċjaliżmu, sa ilu msoq nidħol hekk soċjaliżmu x'tebu ħażin. Imma qalu. Dan mhux il-partit li jiena trabbejt fih. Din qed nara fil-Partit Laburista, fil-Partit Nazzjonalista jiena li rajna x'talqu ħafna nies minnu, imma fil-Partit Laburista qed nara wkoll. Jiġifieri din issa qiegħda tikber. Eżatt. Din l-interpretazzjoni iktar u normalment daw in-nies ikunu mit-tieni kategorija li għedna żdiedu xi daqsxejn, però dik jista' jkun żdiedu xi daqsxejn għaliex issa jibdew jissudaw il-pożizzjonijiet. Allura dak li jkun jgħid jew ma naħa jew oħra. Imma daw in-nies li ħanajdu hekk huma l-upper middle aged people ħanajdu hekk nies ta' mezza ta' li xillum ta' 65 sena wkoll għalhekk mezza ta' ħanajdu hekk. Isu dawn nies ta' mezza ta' li għadhom jaħdmu ma waslu biex xogħol minnhom waslu biex pensjoni oħrajn bdew bħali bdew it-twieq iħarsu lejn il-mezza ta' lejxu ħija ma jkunu bdew il-mezza ta' tagħhom. Daw in-nies issa jgħidu isma' dak iż-żmien ta' tmeninijiet meta konna u d-designijiet u whatever, issa bdew jirrealizzaw li dik il-nuqqas ta' twemmin hija hemm. Jiena kultant ngħid għalfejn għandek bina mandu jibqa' attiv partit li l-unika raġuni hemm biex sempliċement bl-Ingliż jgħidu to stroke the egos, ħanajdu hekk, biex għandek erba' minn nies jara dal-aħħaqtu ma badda hekk, jiġifieri naħseb dik qed tinħassu wkoll. Jiena persuna il-kliem li użat miegħi qalt li jiena xbajt nara politiċi jinqdew bin-nies. Xbajt nara falsità, infatti ktibta f'artiklu li ftit ilu ppubblikajt fejn jiena rajt il-Mezzola pereżempju f'ritratt u ġibtu fuq il-blog ta' Simon Merċieqa. Mela Mezzola darba lil Joseph Muscat ma ħaditlux bideħ, warbitlu jdeħ. Imbagħad issa, ma rridx noffendi lil ħadd, imma hija Borġ. Ma fejn, jekk kellek argument li kont qed tagħmlu ma wieħed. Mela issa għax m'għadekx Malta qiegħda fliju m'intix qed tkompli tagħmlu, mela issa minn hawn in-nies qegħdin jinnotaw. In-nies qegħdin jinnotaw din il-ħafna falsità. Partiti politiċi għandna. Imma it-teatrini, in-nies jinqdew joħolqu xenarju. Imma l-ġenwinità, ir-responsabilità, dik li jiena nħobb ngħidilha l-onestà, mhix qiegħda tidher fil-politika tagħna. Qegħdin naraw xenarju ta' jagħtu twerżej u rajt rettorika politika wieħed mal-ieħor, imma fl-istess ħin jafu li fil-waqt li qegħdin jattakkaw lil xulxin hemm barra n-nies meta tħares qiegħda tara li m'hemmx konkretezza, m'hemmx konsistenza, m'hemmx dik il-ġenwinità li tista' tgħidilha jien għandi fejn inserraħ moħħi. U għax m'hemmx serħan tal-moħħ hemm l-isfiduċja li qed tikber. Imma aħna li rridu nfejqu hija ir-raġuni għalfejn hemm din l-isfiduċja. Jekk jista' jkun
Jalla li konna dawn iż-żewġ partiti jiffaċċjaw il-verità u jgħidu barra li jiffaċċjaw il-verità aħna kif bdejna l-programm. Inti tħossok m'intix b'saħħtek, tmur għand it-tabib u jordnalek X-ray biex tara ikollu ritratt ta' dak li ma jistax jara b'għajnejh. Il-survey huwa dak imma qudiem kull survey m'hemmx l-onesta u l-umiltà li bija l-politiku jgħid tara ħan jieħu s-sandi ritratt ta' jien ma niflax. Politikament jien ma niflax. Politikament jien qed niddajjef. Mela fejn irid inbiddel ir-rotta? Mela jien x'irrid nagħmel? Problema waħda li għadna ma semmejniex u rridu nsemmuha biex nagħlqu bija. Żewġ affarijiet li jħobbu jissemmew jew inkella kelma li tħobb tissemma ħafna fl-aħbarijiet u f'Malta hija l-kelma korruzzjoni. Il-korruzzjoni errita lill-politika Maltija, errita anke lill-pajjiż bħala pajjiż. Imma jiena nemmen li hemm xi ħaġa li hija għar mill-korruzzjoni u hija dak l-element li l-korruzzjoni hija riżultat tagħha u hija l-arroganza. U l-arroganza hija dak li l-ebda nazzjonalist ma jiflaħ u l-ebda laburist ma jinsa. U l-arroganza bħalissa naħseb hija l-għar sitwazzjoni, l-għar virus li għandna fil-politika u l-Partit Laburista ma jrid ipoġġi deħ fuq il-ferita. U lanqas il-Partit Nazzjonalista ma jrid ipoġġi deħ fuq il-ferita għax iż-żewġ partiti għandhom ħemel ta' arroganza. U ma jistgħux jattakkaw lil xulxin bl-arroganza għax it-tnej jifallu, it-tnej għandhom doża qawwija ta' arroganza. Darba C.S. Lewis kien kiteb li l-għar dnub huwa l-arroganza, pride, ġifieri. Is-supervja. Is-supervja, għaliex fid-dnubit l-oħrajn inti tħares il-fuq u titlob maħfar il-Alla. U fid-dnub tas-supervja inti tħares l-isfel li l-bnedmiex tħossok aqwa minnhom. Wala diffiċli biex tiq minnu. U naħseb dik waħda mill-problemi. Fil-każ tal-Partit Nazzjonalista dan il-riżultat mhuwiex ġdid, il-riżultat huwa ilu snin, huwa 20 sena. Ġifiri, n-nies ilhom u baqgħu ma talmux. Fil-każ tal-Partit Laburista kellna proċess illi qed jinħass, jiena kont fil-sala elettorali tal-elezzjoni fl-elezzjoni li għaddiet issa ġifieri, u kien hemm anzi kellmuni anke nies mill-Partit Laburista li kienu preżenti illi kienu qed jinkwitaw minħabba dik il-fenomenu ta' nies li jew ħassru l-vot jew ma votawx. Kellek 70,000. Kienu qed jinkwitaw u kwart minnhom semmi numru speċifiku għallew familji Laburisti għalli li mhux qed jivvutaw lill-Labor. Ġifieri dina tinħass imma l-arroganza tibqa' hemm. Għax il-mediċina biex toħodha kontra l-arroganza huma żewġ valuri sempliċi ħafna, imma ħadd ma jrid joħodha qisek inti għandek oġeħ ta' ras. U bl-inqas mediċina li tista' tieħu ma nagħmlux riklami li ssiba off the shelf mingħajr preskrizzjoni mingħajr riċetta tat-tabib. Tibqa' twebbes rasek ma tix toħodha. U l-mediċina kontra l-arroganza hija l-valur tal-onestà u tal-umiltà. L-umiltà. L-umiltà ma tistax ikollok mingħajr onestà. Ekku, u l-onestà. U l-omelta u maħwa ta' umin. Is-situazzjoni li hemm min qed igawdi minn dis-sitwazzjoni. Għalhekk waħda mill ġudalix ma jistax ifiqu għax min qed igawdi jagħmel il-flus. Ejju, qed igawdi qed jagħmel il-flus. Tifhmu? Issa, semmejt l-umiltà. L-umiltà jiena pereżempju niskanta fejn l-umiltà fil-partit. Mela jendek tara kollox jiżvanixxi quddiemek. Jiena nieħdu l-partiti kemm nafu nies li telqu mill-partit u ma ġewx lura. Tifhmu ġifieri innuqqas umiltà tinħass, mela innuqqas successivament l-onestà għax hemm min qiegħed igawdi minn dis-sitwazzjoni. U hemm min qed igawdi sew, min sar il-King ta' Malta minn hemm elett. Hemm min sar ir-rejjiet ta' Malta minn ħadd meleġġihom biex m'hemmx għalfejn jidħol fl-istorja mhux il-lok, ma kulħadd għandu għajn. Semmi li meta kanna l-kampanja elettorali ta' Sbin Alfred Sant, konna nitkellmu fuq il-baronijiet. Illum m'għadniex nitkellmu fuq baronijiet, illum rejiet, għaw imperaturi. Illum għaw min għandu enormità ta' ġid, imbagħad għandek min qed jiftaqar. Ejja mmorru għal konkret. Illum għandek middle class li qed tisfaxxa. Għalhekk is-surveys huma kif huma, għalhekk iż-żgħażagħ qegħdin jgħidu m'għandniex fiduċja, u mbagħad anke dawk ta' minn 51 sena
sa 65 sena qegħdin jisfiduċjaw ukoll il-politika. Illum inti għandek ir-realtà, jiġifieri il-prezz ta' din l-isfiduċja. Issa konkret, in terms of pound, shillings and pence konna ngħidu, mod konkret ta' veru. Fi flus, f'euros, biex tgħix ħajja diċenti, il-kwalità tal-ħajja fejni. Jew dawk li qegħdin jeħilbu, jew dawk li għaddejjin għax kapaċi qegħdin merfuqejn il-fuq. Jew inkella għandek dawk li qegħdin jaqgħu fil-periferija tas-soċjetà u allura għandek il-problema tal-faqar li qed jiżdied. Il-problema ta' dawk li riżultat tal-din il-politika huma skjavi tal-cheap labor, allura jekk huma Maltin jeħtieġ li jkollhom part-time job mal-full-time job, u mbagħad tibda nkissru l-familja, jekk huma żgħażagħ bil-kemm jistgħu jrabbu kif għadna kemm kellna żewġ programmi ilu tkellemna fuq il-familja ma jistgħux jixtru, dawn huma problemi. Ta' jiġifieri dan il-pajjiż issa mod konkret ta' veru, mela konna qegħdin nitkellmu fuq affarijiet li forsi tista' ma tifhimhomx, imma il-vera, s-verità x'inhi? Il-riżultat politiku ta' dan il-pajjiż x'inhu? Mela għandna l-ewwel deficit. Id-deficit mhux finanzjarju niġu għalih, id-deficit ta' twelid tar-rata tal-fertilità. Jiġifieri aħna għandna dying generation, għandna soċjetà li qiegħda tonqos, qiegħda tmut. Mela aħna qegħdin inkomplu nħarbtu r-raba biex nibnu iktar bini, inkisru t-toroq, neqirdu l-ambjent tagħna viżibbli, mibni, biex nibnu iktar appartamenti meta għandna nqas ulied li qegħdin jitwieldu, mela noħolqu iktar supply u ħajkonna nqas demand. ċoe, issa jkollna nqas Maltin jgħixu f'dan il-pajjiż idu nġibu iktar barranin. Mela sa nibnu għal barranin. Mela sa nkunu qegħdin naħdmu għal barranin li rridu jiġu f'pajjiżna issa rridu jew ma rridux. Ara fliema ċirku vizzjuż u għaddabna lilna nfusna. Xi ħadd smajtu jgħid dalgħodu għal fuq krozza tal-linja bil-kemm tara Malti. Imma qatt naslu f'pajjiż fejn il-minoranza ta' nies jgħixu f'dal-pajjiż sa tkun il-Maltin. Bħalma tiġa jekk immorru San Pawl il-Baħar, lokalitajiet oħra, meta ħajkun elezzjoni tal-Konsilli Lokali, hemm iktar nies residenti barranin milli Maltin, dik hija l-ewwel deficit. Għandna deficit morali. Deficit morali illa li qegħdin nippruvaw nibnu soċjetà fuq il-kultura tax-xejn mhu xejn. Fuq il-kultura fejn il-ħażin ma jeżistix. Dak deficit morali. Allura llum tkun ħmar jekk ma tisraqx, meta neħħajna il-biża li jekk tisraq qed tagħmel xi ħaġa ħażina, tilgħin tfal illum mill-ġenerazzjoni ta' dawn l-iskejjel bit-tagħlim tal-ideoloġija tal-ġeneru kollha. Li llum jafu li filli tmur ma dan, filli tmur ma din, filli tmur ma xejn m'għadu ħażin. Dak li kien ħażin sar in-normalità. U n-normalità saret ħażina. Dan huwa deficit morali. Kif ma jkollokx il-korruzzjoni? Meta llum jekk isser il-gideb m'għadux ħażin, ħmar tkun jekk ma tisraqx, ħmar tkun jekk ma tikdibx. Id-deficit imbagħad finanzjarju tal-pajjiż ħajkun kbir ftit ilu tkellem u ktibt artiklu jiġifieri Klajt Karwana bħala Ministru jien nammira għax meta jitkellem jaħseb li qed jitkellem u jisimgħu kulħadd u qed ħajemnu kulħadd, imma qed jgħid isma' rridu niġbru iżjed taxxa u naqsu l-ispiża tal-gvern. Go and tell it to the Marines, int bis-serjetà Ministru. Tnaqqas l-ispiża tal-gvern, illum anke fi proġett ta' kunsill lokali jibda bil-variations, għax jibda ġej mill-variations, jibda proġett daqshekk u jispiċċa daqshekk. Unbat jibdaw diħlin l-ispejjes, biex jekk hemm xi ħadd jiekol minn fuq dak il-proġett għandu minn fejn jiekol. Kultant naħseb illi għandna ministri u nies fil-Parlament skizofreniċi għax il-bejli jgħidu bejli jsiru ma għalhekk il-falsità. Bħal famużi green spaces,
U l-pjanti dejjem jisparixxu, siġa dejjem jisparixxu dal-pajjiż, ma qed naħolqu green spaces. Ġi, deskizofrenija u verament, hekk rajt Karwana tisemmi ħafna affarijiet li kieku dak li kun jaħseb fuqhom inkwieta, però jidher li l-inkwiet ma tantx qed tagħtu kasom ċertu nies inkella. Jiena niġi għal din il-problema nibdew nagħlqu. L-inkwiet mhumiex jagħti kasu. Jien naħseb dan huwa pajjiż li fih qegħdin ngħixu illużjoni kbira tal-bikien fejn kulħadd għaddej issa jiġi l-istaġun tal-festi. Forsi ħasadna ftit dan il-maltemp f'Mejju għax kieku tiġa bdejna nitħabbartu u niffesteġġjaw u nixorbu u niklu u kulħadd jipprova jgħix it-tranquillità li jipprova joħloq għalih innifsu. Nippruvaw naljenaw bil-problemi li nafu li neżistu billi naħarbu mill-issues veru. U aħna niġu għaw nkellmukom fuq l-issues veru ta' dan il-pajjiż. U minn marem imma qegħdin escapism, qegħdin nippruvaw naljenaw li nfusna mill-problemi ta' veru u naħarbu minnhom. Anke jekk waqt il-festi saru festi ta' aljenazzjoni. Il-bniedem jipprova jgħix aljenazzjoni. Illum il-insolvi il-problemi tal-lum għada ma jimportaniex u ħadd ma jistaqsi. Jiġifieri ma x'sa jiġri għada. U jekk aħna jiġrilna bħal Greċja, x'sa jiġri? U jekk aħna nispiċċaw llum rajt aħbar il-Ġermanja bdiet bir-riċessjoni. Imma aħna x'sa jiġrilna? Kbira, Ġermanja l-magna tal-Ewropa. Sewwa x'sa jiġrilna? Riċessjoni fil-Ġermanja, f'Malta x'sa jkun ifisser? Jekk inqas turist Ġermani x'sa jkun ifisser hawn Malta? Imma Malta rridu naħarbu. Il-verità ma jrid jgħidilna ħadd. L-establishment politiku qegħdin nitħqu bin-nies. Il-falsità. Għalhekk kellu raġun min qalli jeqgħedni ma ktibta jeqgħed niddejjaq bil-politika, qegħdin jabbużaw bil-politika, jabbużaw bin-nies, jinqdew bin-nies biex huma kif qatt inti jagħmlu l-flus. Il-politika spiċċat magna tal-flus, il-ħajja spiċċat magna tal-flus. Imma ħafna nies qegħdin jispiċċaw ukoll bla flus. Għax imbagħad tara dawk li qegħdin bil-kemm jistgħu jgħixu sewwa qed jikbru ukoll. U darba kellimni wieħed teacher għalli staqsi lit-teachers ħalli tara x'inhuma jaraw ma xiex qegħdin jiltaqgħu fil-klassijiet ma' tfal. U din hija r-realtà li din l-isfiduċja fil-prodott politiku fil-politika Maltija mhijiex riżultat ta' xejn. Għandna xiex ninkwetaw. Imma dal-pajjiż iridu niffaċċjaw il-verità u ma nibqgħux iktar nitħqu nitbismu bil-falsità. Anke forsi l-aħħar ftit kummenti. Li qed tajt inti il-verità teħlisna. Irridu naffaċċjaw dil-verità, irridu niffaċċjaw li Malta għandna problemi kbar u li dawn problemi kbar jista' jkun li l-qudiem ħajkunu kbar ħafna. Ġifieri plus li niffaċċjaw ukoll il-politiċi. Jiena ma nħobbx noqgħod ma tantx naħannin mal-politiċi. Ġifieri dana sinjal li qegħdin komdi la mhux qegħdin jagħtu każ l-affarijiet. Però l-establishment politiku ħajkollu jqum il-ġurnata minnhom u daw is-surveys jibdew għadhom bis-serjetà. Meta ħajkber dan numru probabbilment. Jiena donnu hemm numru kostanti ta' tkabbir mill-2022 minn sena ilu żdied dan numru u ħajbqa' jiżdied forsi għalissa jaħsbu jew ħajjaqaf hawnhekk, imma jekk nibqgħu sejbin hekk jista' jkun jibqa' jiżdied. Ġifieri din hija realtà l-arroganza qatt ma tgħin il-ħadd irid hemm bżonn doża qawwija ta' umiltà fis-soċjetà, speċjalment fl-establishment politiku. Jiena l-aħħar kumment tiegħi ħbib tiegħi huwa kemm għandna raġun mhux naqtaw qalbna, imma jkollna t-tama. Imma rridu naħdmu għalija din it-tama. Mhijiex ħadd tikber fuq siġal li qatt ma żrajna. Mhijiex sa tikber feli li qatt ma ħratna, qatt ma ħawwilna u qatt ma ħadna ħsieb. Din it-tama rridu naħdmu għalija. It-tama hija l-kuraġġ li niffaċċjaw il-verità. Pajjiżna kapaċi nerġgħu intuħ lura l-ħajja ta'. Kapaċi nerġgħu intuħ lura n-normalità. Kapaċi nerġgħu intuħ lura lin-nies.
lil-Maltin u lil-Lawċin. Imma ma kienx ta' xejn. Hekk qed naħseb Karm waqt li kont qed titkellem. U rrid inkun veritier miegħi innifsi. Ma kienx ta' xejn u inutli meta bdejna norganizzaw flimkien il-Moviment Solidarjetà. Il għaliex l-iktar ħaġa li dan il-pajjiż qegħdin niġu nieqsim minnha hija dan il-valur tas-solidarjetà. Għax meta jikbel l-egoizmu jien ma jimpurtanix l-importanti jien. Kontra dan l-egoizmu, kontra din l-indifferenza li għandna bżonn huwa din is-solidarjetà. Ma solidarjetà tfisser valur li għandna bżonn nerġgħu niskopru mill-ġdid. Ma jimpurtax jekk jgħidulna dinosawri, ilhom jgħiduli hekk il-ġurnalisti tal-establishment politiku lili u l-sħabi ma tarawniex fuq programmi tagħhom, jippruvaw jaljenawna grazzi lil-Rita u lil-Mario jew Simon Merċieqa fil-blok tiegħu li jagħtina l-ispazju, il-bqija m'għandniex ta' fejn nistgħu niġu nkellmukom biex taraw kemm m'hawnx libertà tal-espressjoni f'dan il-pajjiż. U da kollu illa għaliex niġu qudiemkom u nippruvaw ngħidulkom u naqsmu magħkom ħsibijiet dwar kemm hija kera s-sitwazzjoni li qegħdin ngħixu fiha. Imma t-tama tagħna hija li nerġgħu lura għall-valuri. U quddiem toħ il-qalb għax tlifna l-valuri, ejjew nerġgħu indaħlu lura l-valuri. Ħalli nagħmlu l-kontrorivoluzzjoni. Kelma li hija l-qalbek, Karl. Il-kontrorivoluzzjoni. Ejjew nerġgħu dak li erdunna, aħna nerġgħu nagħtuh lura l-ħajja. Ir-riċetta għat-tama f'dan il-pajjiż hija propju dik. Ejjew nerġgħu nġibu lura fil-ħajja tagħna il-valuri. Ħaddieħor jiżvaluta il-ħajja, aħna nivvalorizzaw il-ħajja. Ħaddieħor jiżvaluta jġib fix-xejn il-valur tal-familja, aħna nivvalorizzaw il-familja. Ħaddieħor iġib fix-xejn il-valur, jiżvaluta l-libertà ta' kull wieħed u waħda minna u aħna nivvalutaw, insettqu, insaħħu il-libertà ta' xulxin, il-libertà tiegħek li jiena nistma' nirrispetta anke jekk int ma taqbilx miegħi u mhux jien nagħlaqlek ħalqek. Ħbib tiegħi, ejjew ma nisfiduċjawx il-politika, imma nivvalorizzawha il-politika. U femm hemm xi tama ndaħlu t-tama, ma niddejqux, ma niddejqux. Ela għaliex meta ħadd ieħor qed jagħmel dan li qed jagħmel biex jaqtanna qalbna, qed jaqridna wkoll mill-identità tagħna bħala pajjiż, bħala poplu Malti, mill-istorja tagħna. U dan huwa l-kuraġġ li aħna għandna. Jien tħalt b'impenn fil-bidu ta' dan il-programm imma ħireġ b'kuraġġ għax wara d-diskursata li qsamna magħkom jiena u Karmenu u hawnhekk grazzi l-Mario li qiegħed wara l-engine room kollu ta' din it-trasmissjoni. U rajt il-keyboards li qed warajhom, ma grazzi lilkom għamlu xer ta' dan il-programm, għajnuna, issieħbu magħna anke f'dan il-moviment numru żgħir ta' nies onesti li għandna bżonn, mhux il-kwantità, numru żgħir ta' nies onesti li kapaċi naffrontaw il-verità u nitkellmu f'isem in-nies hemm barra ħalli nerġgħu intuhom lura il-kwalità tal-ħajja, niddefendu s-sabiħ tal-ħajja li tant Alla tagħna biex nieħdu ħsiebha. Grazzi, appuntament ieħor għal bħallum ġimgħa. Share, like u share ta' dan il-programm. Insellmulkom.